Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li din il-ġimgħa il-Gvern sa jippubblika leġiżlazzjoni sussidjarja li ddaħħal fis-seħħ ir-riforma tal-Qorti tal-Familja. Dr. Abela ħabbar dan f'kollegament telefoniku waqt il-programm Paperscan fuq l-istazzjonijiet One. Il-Prim Ministru Abela qal li din ir-riforma sa tidħol fis-seħħ fil-maġġoranza tagħha mill-ewwel ta' Ottubru li ġej. Wera l-fema li din ir-riforma sa tagħti ħafna aktar saħħa lill-proċess tal-medjazzjoni u lill-medjatur u aktar għodot leġislattivi lill-imħallef bilan li l-koppji konċernati jippruvaw jalqu l-kapitlu negattiv ta' bejniethom waqt l-istadju ta' medjazzjoni u kemm jista' jkun tiġi evitata l-ħtieġa li l-partijiet ikollhom imorru għall-kawża. Dan għal Dr. Abela iħares primarjament l-tfal li qal f'realtajiet bħal dawn huma l-akbar vittmi. Dr. Abela spjega li r-riforma fost l-oħrajn issa tkun qed tirregola u tagħmel aktar enfasi fuq il-mod ta' kif jiġi likwidat il-manteniment u xi kriterji tuża l-qorti meta tiffissa l-aċċess, il-kura u l-kustodja. Dr. Abela qal li din ir-riforma minn barra dbatijiet sa tkun qed tindirizza wkoll id-dewmien fil-proċeduri. Fissira wkoll bħala riforma li sa tkun qed tagħti aktar attenzjoni lil ċerti realtajiet bħal vjolenza domestika. Fost ħafna ħidma ċellerata mill-ewwel ta' Ġunju li għadda li trid toħodna għal 5 snin li ġejjin, id-Dr. Abela ċenna wkoll għar-riforma tal-appelli fl-ippjanar. Fakkar li l-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika dwarha jalaq fit-18 ta' Awwissu u qal li din ir-riforma li sa twassal għal proċess tal-ippjanar aktar ġust, ċar, li jagħti aktar stabbiltà u li jkun wieħed aktar effettiv. Id-Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-infurzar u żamma tal-ordni. Qal li fil-pajjiż diġà ħarġu mal-500 on the spot fine u li minnhom tħallsu 95%. Id-Dr. Abela qal li dan il-kunċett innovattiv li ilu biss ftit tal-jiem li daħal fis-seħħ qed jixhed kemm il-Gvern għandu sens ta' direzzjoni strateġika li jifhem x'qed titlob is-soċjetà u jwieġeb għaliha b'miżuri li huma konkreti. Dr. Abela wieġeb ukoll għal domanda dwar il-qagħda internazzjonali b'mod speċjali fis-settur tal-enerġija li Dr. Abela qal hu preokkupanti ferm. Hawnhekk il-Prim Ministru Abela tenna l-istabbiltà assoluta li l-Gvern ta' u sa jkompli jagħti f'dan il-qasam tant importanti. Garanzija li qal Dr. Abela gvernijiet oħra mhux jirnexxielhom jagħtuha.